L-iskultura fiċ-ċikkulata fiha sena li tirrikjedi ħin, dedikazzjoni u paċenzja, u bħal kull ħaġa oħra ħafna mħabba. Tiziano Kassar, dulċir, qed jitħarreġ biex is-sena d-dieħla jieħu sehem fl-Olimpjadi li jsiru fil-Ġermanja u f'The Hospitality Show fl-Ingilterra. F'temperatura kontrollata minħabba ċ-ċikkulata, One News żar il-fabbrika fejn jaħdem Tiziano li qed iħejji lilu nnifsu għal dawn il-kompetizzjonijiet. Kassar qed jitħarreġ taħt id-direzzjoni ta' Chris Zammit, konsulent internazzjonali Malti taċ-ċikkulata fl-Ingilterra. Is-sena daħħal ġoras li nixtieq nikkompeti barra minn Malta, fl-istess nirrappreżenta l-pajjiżi u xi ħaġa ta' onur għalija u għall-kumpanija tiegħi ġifieri. U biex nixtieq nagħmel din l-esperjenza u bdejt nitħarreġ għaliha. Kassar qal li dan ix-xogħol fih ħafna ħsieb. Tiddiżinja l-istruttura li ħataħdem. Ovvjament jekk tkun xi ħaġa ta' transportation titqgħod attent. Kif sa żarma, kif sa taqsam u dal-affarijiet, ġifieri fiha ħafna ħsieb l-iktar milli taħdem il-preparations u ħsieb tagħha. L-istruttura twila 1.5 metru u tiżen kważi 30 kilo hija magħmula minn ċikkulata skura li tittiekel. Bħala structure hija kollha ċikkulata, m'hemm xejn la ħadid la njam m'hemm xejn. Ġifieri għalhekk meta ngħidu tagħmel il-planning jrid ikun planning maħsub vera tajjeb. Tiziano qalilna li l-istruttura li se tkun għall-wiri għandha it-tema ta' Batman. Karattru favorit miegħu għax jitlob ħafna xogħol ta' preċiżjoni u għajn għad-dettall. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.